Nisalmilkom nilqakom għal din l-intervista mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Prim Ministru, nsellimlek u bonġu l-għonet. Bonġu kollin, nsellimlek u nsellem ukoll il-kull min qiegħed isegwina. Prim Ministru, naf li din il-ġimgħa kellek ħafna avvenimenti importanti, però xtaqt nibda propju b'dak li se jiġri llum. Il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. Kemm huwa importanti li bħala partit li anke qiegħed fil-gvern, il-Partit Laburista jibqa' b'saħħtu? Kruċjali li l-partit jibqa' b'saħħtu partikolarment meta jkun qiegħed fil-gvern. L-ewwel trid iservi bħala għodda ta' ċekk fuq il-gvern li jara li l-gvern ikun iggwidat mill-manifest elettorali tal-partit iżda fuq kollox fejn il-partit jara illi l-gvern jista' jkun qiegħed f'direzzjoni li ma tkunx neċessarjament qiegħda in line mal-prinċipji ewlenin tal-partit. Hemmhekk il-partit għandu d-dover illi jissenjala fej qiegħed jaqbel u fej mhuwiex qiegħed jaqbel u għalhekk hija importanti li l-partit jinżamm b'saħħtu. U x'rajna f'dawn l-aħħar xhur rajna partit illi minkejja li qegħdin fil-gvern iġġenera lilu nnifsu. Dik hija xi ħaġa li hija importanti ferm. Illi waqt illi aħna fil-gvern u din għamilniha fil-verità f'dawn l-aħħar snin ukoll waqt li qegħdin fil-gvern bqajna niġġeneraw lil nfusna, nattiraw talent ġdid, nies ġodda u ċuħ ġodda, professjonisti ħaddiema talit, kandidati ġodda. U hemmhekk tara kemm għandek partit ħaj. Partit ħaj jfisser dak il-partit illi qed joħroġ b'idejat ġodda għall-pajjiż. B'kunċetti ġodda. Realtà li llum qed ngħixu f'normalità ġdida mela hemmhekk il-partit huwa importanti illi jkun daqstant b'saħħtu sabiex ukoll iva joħroġ bl-idejat il-ġodda li għandna l-futur għal 5 snin li ġejjin, għal 10 snin illi ġejjin. U rajna dal-eżempju li qed insemmi mhuwiex biss fit-teorija ma huwa fir-realtà. Kellna l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-cannabis. U rajna hemmhekk illi il-partit b'mod distint mill-gvern u importanti li dik id-distinzjoni tibqa' għamel proposti li marru lilin minn dak li nida l-gvern fil-white paper. Il-gvern issa naturalment irid jikkunsidra dak il-proposti flimkien mal-bqija ta' 350 stakeholder ieħor illi għamlu il-proposti tagħhom 350 barra l-Partit Nazzjonalista x'qatt lura milli jagħmel is-submissions tiegħu f'proċess tant importanti għan-nies. Imma il-gvern jevalwa mbagħad noħorġu bl-abbozz finali, ma naturalment mbagħad biex tkun tista' tibqa' fabbrika ta' ħsieb u fabbrika tal-idejat u l-partit hekk se jibqa'. Trid il-fondi wkoll għaliex fl-aħħar mill-aħħar hija l-partit huwa struttura illi biex tmexxiha l qudiem teħtieġ il-finanzi u dik hija realtà. F'da l-aħħar xhur nafu li konna f'pandemija u għalhekk konna kawti anke fil-proċess ta' ġbir għadna lura kemm stajna ma' realtà turik illi biex jiffunzjona b'mod effiċjenti l-partit għandu bżonn il-fondi u għalhekk dan l-appell għal ġenerożità mingħand in-nies illi iva dik hija realtà li hemm bżonn tal-ġbir u jiena perswas li n-nies se jikkonkorru fil-ġenerożità tagħhom għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak kollu li n-nies se jkunu qegħdin jagħtu huwa investiment fihom infushom għaliex urejna kemm aħna partit illi jinvesti fin-nies daqstant ieħor il-gvern illi jinvesti fin-nies. Semmejt inti l-proċess tal-ħsieb, skur li biex tasal għal dan irid ikollok elementi importanti fosthom persuni validi fih danek. Qed naraw li il-Partit Laburista kontinwament qed ikompli jattira iżjed nies ġodda. Kemm huwa importanti dan? Kruċjali. Għaliex inti jrid ikollok tim tajjeb ta' nies illi bih tkun tista' tmexxi l-aġenda tal-gvern il qudiem. U xrajn għandna grupp parlamentari illi f'da l-aħħar xhur kien kumpatt ħadem kemm felaħ grupp parlamentari l-kabinett forsi fl-iktar mument diffiċli żgur fl-iktar mument diffiċli mill-indipendenza sal-lum. Probabbilment l-iktar mument diffiċli mill-tieni gwerra dinjija wkoll. Ħdimna tajjeb għaliex konna kumpatti flimkien. U kulħadd kien iffukat, kulħadd kellu l-erja tiegħu u mbagħad flimkien ingħaqadna bħala gvern wieħed sabiex immexxu l-aġenda tagħna il qudiem. Imma il-kruċjali li jkollok it-talent ġdid għaliex it-talent il-ġdid huwa dak li inissel l-idea ġodda. U x'qegħdin naraw? Qegħdin naraw li wara numru ta' snin fil-gvern il-Partit Laburista għadu qed jiġbed lejh tant talent sabiħ, tant talent tajjeb. U verament ninsab inkoraġġit meta qed nara tant nies ġodda illi qegħdin jersqu l qudiem u jiġu jkellmuni u jgħidu li jien deċiż ħadd id-deċiżjoni illi mmexxi l qudiem bil-kandidatura għall-elezzjoni ġenerali li qed jingħataw l-ispazju biex jaħdmu. Spazju sħiħ u fiduċja sħiħa u r-riżorsi kollha li huma meħtieġa.
riżorsi li tagħtihom il-fiduċja fl-aħħar mill-aħħar tal-nies lin-nies meta ġi persuna tkellmek u tgħidlek jien għandi din ix-xewqa li nagħti kontribut lill-pajjiż. Mhux taqtala qalba, mhux tal-qilha, imma bil-kontra tinċentiva tagħmilha l-kuraġġ nagħtu spazju fil-medja tagħna tal-partit, fl-idejat, fid-diskussjonijiet, anke kandidati ġodda li jiġu involuti fil-proċess ta' ħsieb, dan fl-aħħar mill-aħħar il-proċess ta' ħsieb. U kemm hemm talent żagħżugħ ġdid li resaq il-qudiem, nisa ġodda li resqu l-qudiem, u tant intalab kuraġġ għaliex tgħid ukoll li r-realtà din-leġislatura fadlilha sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Imma rridu naħsbu wkoll għal 5 u l-10 snin ta' wara u biex ikollok lodda biex taħdem fl-aħħar mill-aħħar huma l-individwi li jagħmlu l-gvern u l-aqwa għodda li jista' jkollha persuna hija l-kandidatura tagħha. Meta inti tgħid jiena rrid nagħmel numru ta' bidliet fil-pajjiż. Niftakarni meta ħadd id-deċiżjoni li nikkandida ruħi għall-elezzjoni ġenerali fil-2017 kien il-fattur ewlieni li mexxin il-qudiem għad nixtieq nara ċertu affarijiet fil-pajjiż. U kontilu numru ta' snin kummentatur, opinjonista. Qatt nagħti l-opinjoni tiegħi, ma bad tiġi f'mument f'ħajtek fejn tgħid ħanagħmel il-pass li jmiss jew ħanibqa' nitkellem biss. U il-kandidatura f'elezzjoni ġenerali u mbagħad l-eventwali elezzjoni tiegħek għall-Kamra tad-Deputati tagħtik li premodda li biha tista' tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. U fl-aħħar mill-aħħar nifhmu illi aħna l-politiċi qegħdin hemmhekk biex nagħmlu il-bidla fil-kwalità tal-ħajja tan-nies b'affarijiet żgħar, b'affarijiet ikbar fuq livell ta' gvern, ma li premodda hija li inti tkun kandidat u eventwalment deputat. U inkoraġġiet immens b'dak li qiegħed nara se jkollna line-up ta' persuni validi immens diversi setturi tal-ħajja, diversi setturi tas-soċjetà li bil-kontribut tagħhom perswas li se jagħmlu ħafna u ħafna ġid lil dan il-pajjiż. Din il-ġimgħa ġejna smajnik titkellem fuq l-ekonomija, però din id-darba l-enfasi kien iktar fuq x'tixtieq minn għada aktar milli s-suċċess tal-bieraħ. Fejn għandha twassalna din il-viżjoni anke fid-dawl li r-riċetta li kellna fl-aħħar snin waslet għas-suċċessi tagħha, bl-Ingliż jgħidu never change a winning course. Ekku, imma kellna realtà ġdida wkoll. Kellna realtà tal-pandemija illi ġa aċċellerat proċessi illi ħansemmi digitalization. Dak li rajna f'dal aħħar 16-il xahar, 15-il xahar, hija realtà illi probabbilment kieku ma kienitx il-pandemija, l-evoluzzjoni lejn digitalization kienet se tieħu numru ta' snin oħra. Ir-realtà turina li d-digitalization għadha magħna. U diversi setturi tal-ħajja jekk huwiex ir-retail, jekk humiex is-servizzi, across the board. Jekk maħniex se naddattaw, jew se nirreżistu l-bidla, se naqgħu lura. X'rajna biex nagħti dan l-eżempju illi tant kellna proċessi li waqt il-pandemija ikkonvertew ruhom u kienu effiċjenti u skoprejna realtà ġdida. U għaldaqstant l-ekonomija tagħna llum fil-waqt li se nżommu l-istess prinċipji bażilari li mexxejna bihom f'dawn l-aħħar snin għax kif għattajjeb inti kollin. A winning course ma tibdlux. U allura l-prinċipji se jibqgħu l-istess. Dak ewlieni jibqa' li ninvestu fil-nies. Imma mbagħad hemm realtajiet ġodda. Jiġifieri jekk qed inħarsu lejn servizzi finanzjarji. Dover tagħna illi ikollna viżjoni. Il-viżjoni minn dak li qed nitħattu mal-practitioners hija waħda li tittoħodna fi żgur lejn 3 snin li ġejjin. Mela rridu naraw anke f'dan is-settur tant importanti għal pajjiżna u li tant ġab ġid lejn pajjiżna. Viżjoni ċara ta' fejn qed naraw is-settur fi 3 snin li ġejjin. Dak huwa mistenni minna bħala gvern. Jekk qed naraw il-qasam tal-climate change. Tgħid li l-climate change u l-ekonomija x'għandhom x'jaqsmu ma' xulxin. Anzi, intrinsikament marbutin ma' xulxin, waħda marbuta mal-oħra. Hemm min qed iħares lejn climate change bħala peace fuq l-ekonomija tagħna, ngħid opportunità l-ekonomija tagħna, għaliex li inti għandna dal-proċess tant importanti u sabiħ illi bih se nkunu għall-argument qed naqilbu il-flotta tal-vetturi tagħna għall-electrification. Dan se jagħtina opportunitajiet ġodda mela dan se jkun investiment fil-pajjiż, dan se jkun dik xi ħaġa rivoluzzjonarja u bdejnija diġà minn issa li bih aħna se nkunu qegħdin inħarsu lejn l-2050 fejn għandna targets set mill-Kummissjoni Ewropea, targets tal-Green Deal, bħal opportunità li bija noħolqu iżjed xogħol iktar opportunitajiet ta' investiment. Ma dawn huma realtajiet u għaldaqstant l-ekonomija tagħna li kienet dik li permettitilna li f'pandemija stajna nkunu fuq qudiemnet biex nappoġġjaw lin-nies kemm nifilħu. Dik kienet l-ekonomija robusta li tatna l-opportunità li nixtru
minn diversi dozi tal-vaċċin f'kwantitajiet iżjed milli kellna bżonn u rajna kemm dik l-istrateġija issarfet f'suċċess, kienet ekonomija robusta li permettet ilna nagħtu l-weight supplement li noħorġu l-iskema tal-vouchers għal darbtejn. Fl-aħħar mill-aħħar jekk tmiss is-setturi kollu wiex is-saħħa u wiex is-soċjal, dur dejjem ħataqa' fuq ekonomija għaliex mingħajr ekonomija b'saħħitha ma tistax tiffinanzja s-setturi l-oħrajn, l-edukazzjoni. Dak kollu li jagħmel il-ħajja. U naħseb il-pandemija kienet ċempju ta' kif dan il-gvern bidel l-isfidi f'opportunitajiet kontinwament. Ekku, għaliex kellna żewġ approaches li stajna nieħdu, jew nibku xortina u ngħidu għax ġiet pandemija fuqna, jew ngħidu minkejja l-pandemija, aħna se nikkonvertu din l-isfida massiva, u hija sfida massiva meta niftakar xiexna minn Marzu tas-sena li għaddiet, kontet qabel bdejna l-programm konnet nitħattu ftit u bdejna nirrakkuntaw xiexna. U kienet sfida kbira, ma qatt miedna jew li se naqtaw qalbna, jew li se nħallu din l-isfida ġibna rkubtejna u rajna f'kull settur li ħdimna fih li nippruvaw u nemmel li irnexxielna nikkonvertu f'opportunitajiet. Biss insemmi x'għamilna f'Awwissu li għadda meta f'kabinet li kien inżamm fih dan il-Kamra tal-Kummerċ, hemmhekk nidejna il-5 prinċipji li fuqhom hija bbażata l-viżjoni ta' pajjiżna għall-10 snin li ġejjin, il-5 prinċipji ewlenin qed nitkellmu dwar l-infrastruttura, l-edukazzjoni, l-ambjent, tkabbir ekonomiku, l-standards għoljin ta' kontabilità u governanza. Dak il-5 prinċipji tant importanti. Umbagħad fil-viżjoni li nedejna din il-ġimgħa għad-deċenju li ġej jiġifieri għal 10 snin. Illi ġejjin komplejna nespandu fuq dak il-prinċipji, semmejna fost oħrajn, enfasizzajt fid-diskors tiegħi li kelli din il-ġimgħa flimkien ma' numru ta' stakeholders fis-settur, l-importanza tal-ambjent. Hemmhekk ukoll kif għadni kif tkellimt, se nħarsu lejn l-ambjent bħala in konflitt ma' tkabbir ekonomiku, jew se nitkellmu dwar ambjent u żvilupp ekonomiku li jgħinu lil xulxin. Jiena nemmen li iva l-ambjent u tkabbir ekonomiku jikkumplementaw lil xulxin. Dak huwa l-mod kif irridu nħarsu lej l-10 snin li ġejjin. Għandna targets ambizzjużi, konvint li kif għamilna delivery tajba f'dal aħħar xhur. Issa illi qegħdin fil-fażi li jmiss, insejħilha fażi li jmiss, issa li qegħdin fil-fażi ta' rkupru ekonomiku, hemmhekk hemm sensiela ta' opportunitajiet kbar li jinkoraġġik iżda huwa ir-rispons li għandna mis-settur privati. Ir-rispons tant huwa wieħed pożittiv. Xrajt f'dal aħħar ġimgħat niltaqa' ma' stakeholders differenti minn ġej mir-retail, settur ta' kostruzzjoni, settur tal-ospitalità, diversi setturi li jagħmlu l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Fl-aħħar mill-aħħar l-ekonomija hija n-nies li joħolqu l-ġid il-prosperità u tara kemm hemm sentiment pożittiv li japprezzaw il-mod kif il-gvern iggwida lill-pajjiż f'dan il-mument diffiċli li ma ħallihom qatt waħedhom u dik hija xi ħaġa li apprezzata ħafna li n-nies u l-negozji ma tħallewx waħedhom imma mbagħad kulħadd qed iħares lejn l-opportunitajiet ġodda wkoll. Jekk l-ekonomija tkompli tikber anke kif inhu previst wara kollox, hemm bżonn ukoll li jkompli jikber l-attrezzament li jkollu il-pajjiż. Sa din il-ġimgħa stess rajna l-gvern iħabbar it-tieni interconnector u mbagħad min-naħa l-oħra rajna l-Partit Nazzjonalista jgħid li kkupjajtuh. L-infrastruttura wieħed mill-5 pilastri ewlenin. Ir-realtà hija li għal tant snin l-infrastruttura f'pajjiżna kienet liability. Illum irridu nagħmlu minnha pull factor lejn pajjiżna, kemm f'dik li hija infrastruttura tat-toroq, u hemmhekk rajna l-proġetti kbar, Central Link, il-proġett tal-Marsa Junction, għandna sal-proġetti ieħor ta' fejn l-ajruport, sensiela ta' proġetti illi bidlu l-wiċċ ta' pajjiżna. Nidejna wkoll l-ikbar investiment infrastrutturali, industrijali. Meta għamilnieh dan? F'Ġunju tas-sena l-għaddiet, mela fil-waqt li kulħadd kienet jaħseb li aħna ħammurru politika ta' austerità. F'Ġunju tal-2020, fit-8 ta' Ġunju tal-2020, nidejna l-ikbar investiment industrijali għax nafu li rridu nippreparaw il-pajjiż aħna għas-snin li ġejjin u smajna u x'kienet qed tgħidilna l-industrija. Nuqqas ta' spazju industrijali mela aħna deċiżjoni hemmhekk kienet jew se nistennew il-pandemija tgħaddi mbagħad wieħed jara, jew se nħejju kemm għal waqt il-pandemija kif ukoll għal wara. U hekk għamilna. Hemmhekk l-investiment kien wieħed massiv. Imma mbagħad li tisma' l-Partit Nazzjonalista li jgħidlek li aħna qegħdin nikkopjawh fil-qasam tal-enerġija. Kieku aħna qegħdin nikkopjaw il-Partit Nazzjonalista, żidna l-kontijiet tad-dawl kif għamlu huma. U lin-nies
flok iffrankajnilhom u l-negozji €9 biljun, dak huwa l-ammont ta' kontijiet li frankajna lin-nies u lin-negozji kif jixirqilhom in-nies, €9 biljun maqbużin. Kieku għamilna bħal ta' qabilna dak il-9 biljun kienu jissarfu f'kontijiet li jridu jitħallsu min-nies u min-negozji. U se jgħidulna fuq it-tieni interconnect. L-ewwel nett konna aħna l-implementajna l-ewwel interconnector u għaliex ħdimna biħsieb għandna l-infrastruttura lesta għat-tieni interconnector. Imma jekk tara wkoll ma rridx inkun kritiku, imma jekk tara il-mod kif il-Partit Nazzjonalista faslu l-ewwel interconnector anke fuq livell tekniku nista' nasal biex nikritikom għaliex għamlu interconnector ta' 200 megawatts. Meta u nista' nkun kritiku ngħid ma ħasbux għall-futur ta' dan il-pajjiż. Forsi għaliex m'hemmnux li l-ekonomija se tikber, u għal xiex illum għandna domanda ikbar għall-kurrent elettriku. Għaliex il-realtà turina illi tkabbir ekonomiku u żieda fil-konsum tal-enerġija jimxu flimkien. Meta għandek tkabbir ekonomiku se jkollok żieda fil-konsum. Jista' jkun li meta għamel l-għażla tiegħu il-Partit Nazzjonalista l-ewwel interconnector, jista' jkun jew li ma kellux biżżejjed viżjoni, jew kienet jagħmilha abbażi tal-ekonomija kajmana li kellna dak iż-żmien, probabbilment hija dik m'hemmx li ħall-ekonomija se tikber u allura ħaseb għal ċertu domanda. Imma realtà llum qed turina li bir-rata ta' tkabbir ekonomiku li qed ikollna sal-2025 id-domanda se tiżdied b'90 megawatt. Mela, għalhekk il-bżonn tat-tieni interconnector mhux kwistjoni li qed nikkupjaw, kwistjoni li qed nerġgħu nkunu leaders f'dan is-settur tant importanti. U meta tasar, kwistjoni ta' kredibilità. Min għandu l-kredibilità f'dan is-settur tant importanti fil-pajjiż? Il-Partit Laburista. L-għażliet ħażina li saru fil-passat propju huma għal xiex hemm din il-problema ta' kredibilità mill-Partit Nazzjonalista. Preċiż kollha. U inti jista' jkollok partit illi għamel għażla tant serja kera li tmur għal heavy fuel oil li tibdel legal notice biex inti tippermetti l-użu ta' heavy fuel oil. Issa mhux qed nitkellmu xi 100 sen ilu jew 50 sen ilu, dan qed nitkellmu ftit ta' snin ilu. L-għażla tal-Partit Nazzjonalista, l-viżjoni li kellhom il-kredenzjali ambjentali u tal-enerġija li inti tirriduċi l-pajjiż jew litteralment li tmur għal dan l-iżbal strateġiku li tmur għall-għażla ta' heavy fuel oil hija xi ħaġa li ma temminix aħna x'qed inħarsu llum. Aħna qed inħarsu llum u hawnhekk insellem il dak li rnexxilha tagħmel Miriam Dalli l-bieraħ fih dan l-istrutturi Ewropej. Qed inħarsu aħna li eventwalment immorru lejn hydrogen. Mela li mmorru għal heavy fuel oil. Issa tgħidli mira ambizzjuża li mmorru għal hydrogen, da żgur li mira ambizzjuża, ma kellna ħafna miri ambizzjużi, kellna min daħaq bina fil-miri ambizzjużi li għadna anke waqt il-pandemija kemm daħqu bina meta għamilna targets li huma ċari, ilħaqnihom, imma lħaqnihom għax konna ambizzjużi. Issa tgħidli ħolma fl-arja tal-hydrogen mhijiex ħolma fl-arja, hija ħolma li hija kemm xejn iktar long term, imma ejja nkunu realistiċi u ejja naraw li d-dinja fejn sejra. U d-dinja sejra lejn dik id-direzzjoni. Jien nemmen li eventwalment imorru lejn green hydrogen terġgħu tgħid, ma dawk huma realtajiet tal-ħajja. Issa jew se ngħidu ħankunu tat-tieni kategorija dan il-pajjiż. Dil-ġimgħa wkoll reġgħu kien hemm min ipprova jitħaq bina x'għadna rridu nkunu l-aqwa. Sa jew nikkuntentaw li nibqgħu mal-medja Ewropea. Taħt il-medja konna rnexxilna nilħqu l-medja, sa jew ħammorru għall-eċċellenza għall-ewwel post. Jew nikkuntentaw bil-medja. Jien irid intella lil dan il-pajjiż il-fuq biex inkunu minn tal-ewwel u għal xiex le. X'għandu dan il-pajjiż? X'nemmen jien x'għandu dan il-pajjiż? Inqas minn kull pajjiż ieħor? X'għandu minn nista dan il-pajjiż inqas minn kull pajjiż ieħor? Milli nkunu l-ewwel. Ora u rejniha f'dal aħħar xhur kemm fil-bidliet li għamilna fuq il-governanza ta' rule of law. Fil-handling tal-pandemija x'kellna inqas minn kull pajjiż ieħor? Anzi, u rejna li l-pajjiżi ħafna u ħafna ikbar minna. Kif għandek tmexxi? F'mument ta' kriżi konna ta' mudell ta' template għal ħafna pajjiżi. Fl-awti tal-vaċċin, fil-procurement tal-vaċċin, fil-miżuri, fil-regolamenti li għamilna biex inżommu mill-imxija tal-virus. U dal-istess prinċipji issa jridu jigwidawna il-qudiem. Fl-aħħar mill-aħħar kwistjoni ta' mentalità. Jew tkun medjokri fil-mentalità tiegħek u temmen li għaddi kollox, ħares xemmewlin bejn l-2013 u qabel. U l-2013 il-qudiem mentalità. Ir-rieda u l-mentalità.
U l-ambizzjoni. Qabel 2013 kellek gvern illi kien jaċċetta l-medjokrità. Kien jemmen illi jaddi kollox għal dan il-pajjiż. Aħna rridu li dal-pajjiż le dejjem jibqa' tiela l fuq. U bekk ittella l-kwalità tal-ħajja tan-nies il fuq. Billi inti dejjem it-targets ittellagħhom il fuq u fil-qasam tal-enerġija nemmen l-għandna l-viżjoni ċara, viżjoni ambizjuża, viżjoni li determinati li nilħu. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar dan joqgħod kollu f'kemm il-partiti jew min ikun fil-gvern ikun jemmen fin-nies it-twemmin li għandu fil-poplu Malti Wawġi. Jien għandi fiduċja sieħa fil-ħiliet tan-nies. Għaliex meta tara, partikolarment titkellem mal-komunità kummerċjali, tara l-kwalità ta' proġetti li għandhom fosthom fis-settur tal-enerġija, fosthom fis-settur tal-enerġija rinnovabbli, fosthom fis-settur illi jrid joħodna lejn l-electrification tal-flotta tal-vetturi tagħna, ma hemm inti l-electrification tal-flotta tal-vetturi tagħna se tfisser konsum ikbar ta' kurrent elettriku. Għandna l-proġett bħalissa għaddej massiv ta' shore to ship. Hemmhekk se jkollna żieda fil-konsum tal-elettriku. Mela allura aħna rridu nħejju l-infrastruttura. Inutli ngħidu aħna lin-nies ninċentivaw. X'għamilna? Tajna eluf ta' euro ta' inċentiv lin-nies biex jaqilbu mill-vetturi ICE mill-internal combustion engine għal vetturi li jaħdmu bl-elettriku. Imma jkun inutli nagħmlu dik il-qalba. Mbagħad ngħidu wara l-infrastruttura tad-dawl ta' pajjiżna ma tistax tlaħħaq ma' domanda l-ġdida. U għalhekk għandna dan il-pjan holistiku li bħal jigsaw puzzle waħda taqqat mal-oħra. Il-viżjoni fejn iridu mmorru imma mbagħad li nipprovdu l-infrastruttura biex aħna nistgħu naslu hemmhekk. Semmejt ix-shore to ship għal benefiċċju ta' min qed isegwina. X'inhu dan il-proġett għax nisimgħu ħafna dwaru iżda forsi ftit jafu x'inhu l-benefiċċji tiegħu kif jaħdem. Għandna l-ambjent tal-qalbna jew le. Dal-gvern ir-risposta għal dik id-domanda definittivament jwieġeb li iva. U dan il-proġett kbir, investiment ta' 50 miljun euro waħdu, fost oħrajn fondi Ewropej, u għalhekk laqgħa li kellna meta f'Ġunju li għadda rnexxinna ninnegozjaw l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej illi qatt irnexxielu jġib pajjiżna. Iktar mid-doppju illi kien inġib minn ta' qabilna fl-2012. Dal-proġett bħalissa huwa wieħed fejn qiegħed fil-fażi tal-implementazzjoni xi fisser. Ħafna bastimenti li jidħlu f'pajjiżna għandek il-cruise liners fost oħrajn għandek is-sistemi tagħhom diversi sistemi li jkun hemm abbord bastiment illi waqt li qegħdin fil-port kemm jekk qegħdin fil-port tat-tiswija kemm jekk qegħdin fuq qegħdin bil-vjaġġ bl-itinerarju tat-turiżmu tagħhom jibqgħu bil-generators jaħdmu jew bil-magni jaħdmu. Dak ifisser li fil-port qed ikollok kontinwament numru ta' magni kbar jekk hux il-generator jew main engines li għadhom qegħdin jaħdmu u allura naturalment jiġġeneraw numru ta' emissjonijiet. Niftakru wkoll li hija realtà li ma nistgħux naħarbu minnha li il-fuel li jaħarqu il-bastimenti huwa wieħed li jħammeġ iżjed mill-fuel li nsibu fil-fuel stations tagħna. Mela dak huwa ir-retroxena. Issa stajna hemmhekk iddeċidejna li ma nagħmlu xejn ngħidu aħna minn l-industrija tat-turiżmu ma nistgħux ngħixu realtà sagrosanta mingħajr bastimenti li jidħlu fil-port tagħna għat-tiswijiet l-ekonomija tal-pajjiż sedbati. Din hija realtà li tiġri f'ħafna portijiet madwar id-dinja li l-vapuri jibqgħu bil-magni jaħdmu u allura ma nagħmlu xejn. Ħdimna diversament. Saqsejna lil nfusna. Nistgħu aħna naċċettaw din ir-realtà jekk hemm alternattivi differenti, r-risposta għal dik id-domanda kienet le. U rajna x'alternattivi hemm, u l-ikbar alternattiva, l-iktar waħda environmentally friendly kienet illi il-bastiment waqt li qiegħed fil-port jintfew il-magni tiegħu u biex is-sistemi elettriċi jibqgħu jaħdmu bil-kurrent elettriku, hemmhekk jieħdu l-kurrent mill-art għalhekk hija shore to ship. Mela inti se jkollok il-bastiment li jiġi mqabbad ma' provvista ta' elettriku mal-art u hemmhekk jieħu l-electricity supply mill-art u jintfew il-magni. Sissa nitkellmu dwar il-mollijiet li jilqgħu fihom il-bastimenti tal-passiġġiera, eventwalment qegħdin naraw li fit-tieni fażi ta' dan il-proġett nestendu il-shore to ship għax-shipyards ukoll. U dak se jkun żvilupp importanti ħafna u hemmhekk qed nuru li aħna kemm verament ukoll għandna l-qalbna li n-nies kollha li jgħixu fil-inħawi tal-port. Għaliex se tkun tfisser din? Tnaqqis drastiku fl-emissjonijiet. Titjib b'saħħtu fil-kwalità tal-arja. Dik tfisser din il-miżura
biex tagħmel amma titħejjel l-infrastruttura tal-pajjiż u aħna dak li qegħdin inħarsu lejh ukoll fil-mument li dal-proġett ġie implementat tlesta u għandek is-sistemi li bdew jitħadmu b'dan il-mod, hemmhekk se jkollok żieda fil-konsum tal-elettriku. U għalhekk kif semmejt aktar qabel li waħda taqqat mal-oħra, imma dan huwa il-mod kif dal-gvernijiet iħares forsi tgħid teoretika li tħares lejla 10 snin li ġejjin ngħid għall-aħres ma nħarsux lejla 10 snin li ġejjin u lil minnhom il-Kummissjoni Ewropea ħarset lejl 2050 f'dak li huwa tema ambjentali. U aħna lejl 2050 irridu nħarsu għal dak li huwa l-ambjent. Viżjoni ekonomika ta' 10 snin. Imma mbagħad fejn jidħol l-ambjent, irridu nħarsu lil minn hekk biss għandna l-obbligi tal-Kummissjoni, jiġifieri dak huma obbligi li aħna qbilna magħhom. Konna anzi fuq qudiemnet li għadna dawn huma obbligi tajbin li rridu naslu għalihom. Imma bekk tħejjih il-pajjiż billi toħloq l-infrastruttura tilqa għal realtajiet ġodda u ejja nifhmu li x'se nħallu l-ġenerazzjonijiet futuri. Bil-forsa aħna għandna d-dover fuqna li nħallu ambjent mhux biss tajjeb daqs dak li sibli, imma aqwa wkoll. U għalhekk il-targets ambizzjużi tal-carbon neutrality ta' ambizzjużi vera ma hekk jixirqilhom ġenerazzjonijiet futuri u dak huwa d-dover li għandu kull wieħed u waħda minna li dak it-target irridu nimplementawh. Fl-aħħar net ma nistax ma nsaqsikx fuq il-proġett mill-isbaħ li anka attendejt għalih inti din il-ġimgħa fejn qed tassistu lil hospice b'8 miljun euro. Proġett li fih qed naraw appoġġ dirett il dawk li jkunu għaddejjin minn kura paljattiva. Għalhekk fil-bidu semmejt kemm ħdimna din il-ġimgħa. Proġett soċjali, ħdimna fuq l-ekonomija, ħdimna fuq is-saħħa, ħdimna fuq id-diversi setturi f'ġimgħa xogħol meta tanalizza l-ħidma ta' gvern f'ġimgħa tara li tkun missejt ma' diversi setturi. Semmejna l-enerġija llum proċess ta' electrification da' kollu xogħol li għaddej madwar il-pajjiż f'mument li għandek il-pressjonijiet tal-pandemija li għalkemm vera qegħdin f'mument inqas diffiċli minn dak li konna fih numru ta' xurilu, imma xorta waħda hemm numru ta' pressjonijiet fost oħrajn f'dawk l-industri li għadhom ma nfetħux, f'dawk il-sectors, il-pockets partikolari tan-negozju f'pajjiżna li għadhom ma nfetħux li kontinwament qegħdin attenti għalihom u nibqgħu nieħdu ħsiebhom, imma minkejja dan tibqa' dej u ikollok da' diversi setturi li tibqa' tinvesti fihom fl-aħħar mill-aħħar dal-proġett li għadek kif semmejt tal-hospice jaqgħad ma' kull prinċipju li mxejna bih, l-investiment fin-nies. Investiment fin-nies jekk qed nitkellmu fuq is-saħħa, jekk qed nitkellmu fuq l-ambjent, jekk qed nitkellmu fuq il-viżjoni ekonomika, jekk qed nitkellmu fuq diversi setturi ekonomiċi, n-niċeċ ekonomiċi tal-pajjiż. Hawnhekk huwa sfortunatament meta nidejna dan il-proġett flimkien mal-hospice, ġifieri hawnhekk għandek dal-tripartite insejjaħlu investment. L-Arċidjoċeżi li ipprovdiet il-proprjetà, l-NGO tal-hospice u l-gvern bis-saħħa tal-NDSF. Proġett ta' 11 miljun illi minnu tru l-NDSF finanzjajna 8 miljuni li hija somma b'saħħitha. Stajna nagħmluh ukoll għaliex il-programm ta' ċittadinanza b'investiment imlilna dan il-karus nazzjonali illi qegħdin naraw fiex qed jintefaq. Jiġifieri minkejja il-kritika f'ċertu punti ngħid ħalli nkun moderat fi klima kienet kritika kattiva lejn din l-iskema għaliex meta tara dak li ġie mġemma għal xiex intuża waqt il-pandemija, intuża biex stajna nagħtu 5 miljun euro lil Putin u Cares bżieda ma' monti oħrajn biex setgħu jinvestuhom f'appartamenti ħdejn letteralment biswit il-Great Ormond Hospital għal cancer patients. Dal-proġett ta' 8 miljun euro li qed nitkellmu dwar kura paljattiva. Jiġifieri fl-iktar mument diffiċli laqgħat jista' jkollok f'ħajtek meta inti taf illi fl-ar mument tal-ħajja għaliex is-sitwazzjoni medika tiegħek tkun taf x'inhi, il-familja tal-pazjent taf x'inhi l-qagħda medika u dan ispjegawna lil-nies li jaħdmu fil-hospice fosthom ħadd pjaċir nitkellem ħafna nies li għaddew minn esperjenza ta' cancer. U l-gvern kien qiegħed hemmhekk, investa. Is-sebeħ tagħha il-gvern qed jinħass ikun ta' forċina lin-nies. Ġifieri n-nies iħossuha li hija b'mod tanġibbli tinħass. Ukoll inti tista' tonqos milli tagħti dinjità lil bniedem fl-iktar mumenti diffiċli ta' ħajtu. Ġifieri xi smajna waqt li konna din waqt l-inawgurazzjoni ta' dan l-inawgurazzjoni tal-bidu tal-proġett. Semmew li esperjenza partikolari li pazjent f'dak il-mument diffiċli għandu jkollu d-dinjità
illi meta qiegħed fis-sodda, bis-sodda kollox ikun jista' jinħareġ fil-bitħa li hemm courtyard fejn knisja, jisma' l-asafar, jieħu x-xemx. Faċilitajiet oħrajn barra l-pajjiż hemm min għadda minn din l-esperjenza li hija ċkejkna li ma jkollokx din l-opportunità. Għalina ċkejkna, ma meta inti tkun f'dak il-mument hija esperjenza diffiċli ħafna. U dawn huma l-bidliet li se jkun qed jagħmel dan il-proġett, se jkun proġett uniku fil-verità li jikkumplimenta s-servizzi li diġà jagħti l-Gvern, is-servizz tas-saħħa, l-NHS tagħna, imma mbagħad dan se jkun proġett li se jtella l-livell ta' kura paljattiva f'livell il fuq ħafna. U għalhekk l-importanza li appell kważi nagħmel partikolarment lill-oppożizzjoni. Mhux qed nużaw dal-proġett jew proġetti simili għalih biex niddefendu l-programm ta' ċittadinanza. Dak għandna d-difiżi legali li beħsibna nibqgħu għaddejjin bihom f'proċess ta' dialogu mal-Kummissjoni, jekk hemm bżonn li minn hekk ukoll f'proċess li nemmel li huwa wieħed b'saħħtu. Imma ejja ma nkisrux xi ħaġa li tam leġġi tal-pajjiżna u meta inti tara in-nies id-diversi pockets fis-soċjetà tagħna li benefikaw partikolarment mill-lat soċjali, mill-ġid li ġab dan il-programm. Nemmen li iva għandu jkollna pożizzjoni komuni dwaru u ngħidu li fejn hemm lok li nkomplu ntejbu regolamentazzjoni, ntejbuha. U hija xi ħaġa għamilniha għaliex aħna qed nitkellmu llum dwar setta regolamenti ġodda li komplew għamlu tightening up tal-checks, ta' due diligence, tal-KYCs li hemm bżonn madwar dan il-proċess. Imma mbagħad fuq il-prinċipju ta' high net worth individuals li ġew lejn pajjiżna, nies serjissimi li ġew f'pajjiżna u investew. Nies serji li ġew f'pajjiżna u l-ewwel ħaġa li jsaqsuk meta titkellem magħhom jgħidu nixtieq nagħtu donazzjoni għal karità. Dawn huma realtajiet ta' x'ġab dan il-programm. Investimenti f'pajjiżna li xtraw proprjetà, li krew proprjetà f'pajjiżna, illi jħobbu lil Malta fl-aħħar mill-aħħar għaliex huma nies illi kontrarjament għal xi impressjonijiet żbaljati li jistgħu jingħataw, nies li jħobbu lil pajjiżna u li jaraw f'pajjiżna pajjiż modell u għalhekk li nemmen illi ejja fuq temi bħal din meta qed naraw ġid qed jinħoloq. Jkollna pożizzjonijiet komuni hemm tant fuq xiex niddibattu politikament min għandu l-aqwa viżjoni għal pajjiż. Min qed jar fejn qed naraw il-Malta fl-10 snin li ġejjin. Min għandu l-aqwa kredenzjali biex jieħu l-pajjiżna l qudiem. Imma mbagħad fejn hemm il-ġid nemmen li għandu jkollna pożizzjoni komuni, gvern, oppożizzjoni, soċjetà b'mod sħiħ biex bekk nibqgħu nagħmlu il-ġid għal dan il-pajjiż illi kollha kemm aħna nħobbu. Dik kienet l-aħħar mistoqsija tiegħi għalik, Prim Ministru, għallum nirringrazzjak tal-li kont magħna u nixtieqlek il-kompliment tal-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Aħna bekk intemmu din l-intervista mal-Prim Ministru Dr. Robert Abela, nirringrazzjakom tal-li kontu magħna u nsellmilkom.